Minħabba li l-kundizzjonijiet tat-temp fil-Mediterran kull ma jmur qed jittjiebu u l-maltemp qed ibatti sew, qed jiżdied in-numru ta' migranti li qed jirriskjaw jagħmlu vjaġġ perikolus lejn l-Ewropa. Matul tmiem il-ġimgħa tal-Għid seħħet operazzjoni kbira ta' salvataġġ fejn il-Gwardja tal-Kosta Taljana saħqet li fil-ġimgħa l-kbira ġew salvati madwar 2000 ruħ biex f'Sibt il-Għid ġew salvati 3000 oħra. Dan kollu b'ħidma mal-organizzazzjoni bbażata f'pajjiżna il-Migrant Offshore Aid Station flimkien mal-Forzi Armati ta' Malta bħala parti mill-operazzjonijiet ta' Frontex. Minkejja l-ħidma ġie rrappurtat li madwar 100 immigranti lfu ħajjithom fosthom tifel ta' 8 snin. Fil-ħidma tas-salvataġġ kien hemm ukoll mumenti ta' paniku fejn qatt ta' migranti waqgħu minn fuq dgħajsa li ttellaw fuqha temporanjament biex wara jitilgħu fuq bastiment. Dan ra persuni tas-salvataġġ jaqbżu fl-ilma wkoll biex iżommu lil iktar persuni milli jerqu. Filwaqt li l-bastiment Phoenix tal-MOAS baqa' għaddej bit-tfittix tiegħu anke wara li kellu l-fuq minn 450 passiġġier żejta, il-bastimenti Prudence u Aquarius immexxija mit-tobba mingħajr fruntieri ukoll salvaw madwar 1000 immigrant nhar il-ġimgħa li għaddiet. Wara dawn l-avvenimenti, il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca appellat lil pajjiżi kollha tal-Ewropa u l-Mediterran u lil persuni ta' rieda tajba biex jirrikonoxxu l-valur tal-ħajja umana f'kull persuna, irrelevanti mill-liema pajjiż ġejja u taħt liema ċirkostanza qed tidħol fil-pajjiżi tagħna u biex kulħadd ikun solidali magħhom u jappoġġja l-inizjattivi umanitarji ta' salvataġġ li għaddejjin fil-Mediterran.